uffiċjal pubbliku, mexxa ċivil għal 9 snin, jaf kull rokna tiegħu u fl-iktar pubblikazzjoni riċenti noti rid jagħmel xi ħaġa differenti. F'dal-ktieb rid li niftaħ tiegħha u l-amministrazzjoni pubblika nagħmilha iktar umana li nagħti l-esperjenzi. Jiena ma naqbilx li nies li jkollhom diversi esperjenzi iħalluhom għaddejjin. Titħallihom il ta' warajk. In-nies jissemmew b'mod dettaljat. L-awturi għaxxar il-karattri tagħhom, kull persuna għandha wiċċ, isem u kunjom. Li min jaqrahom jew jarafhom jew il-persuna stess li qed taqra tgħid dajjien. Jirrakkonta x-xogħol kollu li sar mill-2013 meta laħaq kap ta' ċivil sa meta rtira fl-2022, it-tibdiliet li saru u kif saru. U għaliex saru, kif saru, mhux għamilthom jien, nagħmilha ċara mill-bidu. Ħadd ma jagħmel xejn waħdu, hemm timijiet u dawk huma l-esperjenzi li qed nagħti wkoll jiġifieri barra li hemm esperjenzi politiċi, hemm esperjenzi amministrattivi, hemm esperjenzi maniġerjali wkoll. F'parti oħra ta' noti, l-awtur Tifel mill-Belt iqaxxar it-toroq tal-kapitali, in-nies li sawruha, il-karattri koloriti u jistaqsi dwarha. Il-belt qed tmur għall-aħjar, qed noqtlu għall-belt, qegħdin insebħu għall-belt, fejn jidħol restawrija, fejn jidħol residenti dejjem qed tmut. U jekk tmut il-belt taqa' fi skiet li ma jkollux ir-rispett li għandu skiet tal-imdina. Noti jieħu lill-awtur Mario Kutajer tul is-snin li qatta b'ħidmitu fil-General Workers Union u jidħol fid-dettall dwar kif isiru n-negozjati, it-tluħ u l-inżul u ħafna aneddoti li ħallu lil qarrejja għaddej minn paġna l-oħra.